Waqt attività politika fiż-Żurieq bħala parti mill-kampanja elettorali tiegħu, il-kandidat Żagħżugħawċi Tomás Bajjada wara l-viżjoni tiegħu għall-futur aktar maqut u mimli prosperità għal Malta. Il-kandidat Laburista l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li daħal relattivament ġdid fil-politika diġà beda jħalli impatt sinifikanti fuq l-elettorat e kif enfasizza l-importanza ta' qda nazzjonali u stabilità politika. Waqt l-attività fi ġnien il-Ġibjun quddiem iċ-ċentru rikreattiv tal-Guy Bocci Club fiż-Żurieq, Bajjada tkellem passjoni dwar il-bżonn li l-politika Maltija u Ewropea tirrifletti aktar l-istorja u l-esperjenzi tan-nies. Xewqa onesta illi jien nkun nista' nkompli naħdem bil-kampanja tiegħi. Kampanja illi għandha lan li ġib il-pożittività fil-politika ta' pajjiżna, politika li tiffoka fuq l-istorja tiegħek, politika li jemmirata lejn l-għaqda u mhux lejn il-firda. U mhux ħandur mal-lewża, din għalija hija missjoni. Nixtieq nofri politika differenti, mhux għax dak li ħadem għal diversi snin huwa ħażin, imma għaliex inħiss li l-politika ta' kull naħħa u kull għamla għandha bżonn tiġġedded. U tkellem ukoll dwar l-importanza ta' politika li tirrifletti l-aqda msemmija fl-innu Malti u enfatizza li l-prosperità u l-futur ta' Malta jiddependu mill-ħila tal-poplu li jibqa' maqut. Żied jgħid li stabilità tfisser serħan il-moħħ għal Maltin u l-Awċin li l-ħajja tagħhom mhux se tinbidel drastikament minn lejl għan-nar. Bajjada faħħar ukoll ir-rwol tal-Gvern Laburista li wassal għall-ekonomija stabbli u l-ħtieġa li din l-istabilità tippersisti. Fil-futur, qal li jara importanza lill-identità Maltija, il-benesseri, il-pensjonijiet, il-kura tas-saħħa, il-ħarsin tal-persuni b'diżabilità u l-ambjent. Waqt id-diskors tiegħu, Bajjada saħaq fuq l-ħtieġa li jiġu involuti ż-żgħażagħ aktar fil-proċess politiku. Biex nagħmlu dan, għandna naraw li ninvolvu l-żgħażagħ u nagħtuhom ir-riedni ħalli jmexxu lil pajjiżna lejn futur aħjar. Għal Bajjada waqt li appella liż-żgħażagħ biex jirrifjutaw l-apatija u jingħaqdu fl-isforzi kollettiv biex flimkien jibnu futur dejjem aħjar għal Malta. Tomás Bajjada laq id-diskors tiegħu b'appella għall-għaqda u l-appoġġ tal-elettorat fit-8 ta' Ġunju u stieden lil kulħadd jingħaqad miegħu mal-Prim Ministru u mal-Partit Laburista biex flimkien issaħħu l-identità Maltija u Awċija. Bajjada li qed jittama li jkun il-leħen ġdid tal-Maltin u l-Awċin fl-Ewropa appella lil dawk preżenti biex jingħaqdu mal-Partit Laburista u bil-vot tagħhom jagħtu s-saħħa lill-kultura u tradizzjonijiet li jagħtuna identità. L-attività kienet indirizzata wkoll mill-Prim Ministru Robert Abela u mill-Ministri Mirjam Dalli u Stefan Ġinżot Soppardi, flimkien mas-Segretarju Parlamentari Omar Farrugia.